Bejn is-16 u 17 ta' Settembru fi Pjazza Teatru Rjal se tittella l-musical Rockin' the Underworld li nkitbet u qed tittella minn DLS Productions. L-inizjattiva ta' dawn il-musicals ta' fil-bidu tagħha fis-snin 80 meta grupp ta' Sixth Formers minn De La Salle inaqdu flimkien u bdew itellaw produzzjonijiet b'mod regolari. Fl-2013 iddeċidew li jkunu iżjed indipendenti u minn dak iż-żmien ittellaw żewġ produzzjonijiet Carmen, il-musical Rock, kif ukoll A War to End All Wars. Din is-sena l-għażla waqgħet fuq Bellija, rock musical bi skript oriġinali ta' Lucien Camilleri u mżewqa b'mużika ta' gruppi famużi bħal Bon Jovi, Pink Floyd, Simon and Garfunkel u ħafna aktar, grazzi għal live band b'5 mużiċisti. Musical ibbażat fi żmien il-ħakma tal-forzi Torok, żmien diffiċli ferm għall-Gżejjer Maltin. L-istorja ddur mal-familja Ingwanez u 3 tfal tagħha Lucia, Marija u Tinu. Jendrika Ġusi jispjega li x-xogħol fl-aħħar jiem għaddej bla waqfien biex il-preżentazzjoni ta' din il-produzzjoni tkun waħda mill-aqwa. Qegħdin naħdmu lejl u nhar fuq dil-produzzjoni sabiex ovvjament tkun tal-kwalità u professjonalità li aħna nixtiequ. Imma aħna kuntenti ħafna għandna cast kbir li qegħdin jaħdmu ħafna sabiex ma jiddiżappuntawniex u biex itellaw produzzjoni kif xieraq u kif qed jistenna l-pubbliku. Bellija tinvolvi iżjed minn 80 parteċipant li jvarjaw betajiet ta' bejn is-7 u l-55 sena.